kemm huwa importanti illi anka fis-sajf inżommu dik id-dieta? Naħseb it-tweġiba hija skont kemm il-bniedem hija importanti għalih, Silvio. Għandek min illi jgħidlek jiena niġi nitnellaħ, kulu tpaxxax minn hawn ġol kaxxa. Nifhmu raġunament, imma jekk toqgħod sejjer hekk, allura tmux taħdem, tmux l-iskola, għalfejn toqgħod titħabat jekk minn hawn ġol kaxxa. Mhux kulħadd ħajmut. Mhux hekk mentalità fatalista. Tajjeb, min-naħa l-oħra, jekk jiena u anka fil-politika nisma' ħafna l-kwalità tal-ħajja, irrid li ħajti jkollha l-kwalità, mhux sempliċiment kemm ngħix. Ma nafx taqbel. Ekku. Kif ngħix? Jiena kieku kelli l-għażla kieku kelli xi ħadd kelli jgħidli ma x'tippreferi tgħix 100 sena u l-aħħar 10 tbagħtihom jew tgħix 90 sena u sew. Ngħidlu 90 sena u sew. Ħankun ċar. Jista' jkun ma jaqbilx miegħi, imma kif ngħix għalija u aħjar milli kemm ngħix u ħafna nies jaħsbuha bħalna. Imma kif jiena ħanejx jiddependi minn x'nagħmel illum, x'nagħmel għada u x'ħanagħmel pitata. Allura, bdejna nsemmuha naqra anke fil-bidu tal-programm jiena u inti, Silvio. Apparti li importanti ngawd il-ħajja, mela pereżempju kelli barbecue jiena u dal-barbecue ma mmurx kuljum. Immur festa pereżempju jew immur fil-weekend. It's okay illi ħadd pereżempju burger flok ma ħadd biċċa laħam. Il-problema tkun jekk jiena għandi ruxma ta' barbecues u f'daw ir-ruxma ta' barbecues qed nikol ruxma ta' burgers. Ħadd qatt maħxi nax żbalja darba, nitqawwew ħanuża l-kelma hekk għax niżbaljaw fuq ċertu affarijiet jew fuq ħafna affarijiet mod regolari. Tajjeb, jew inkella jista' jkun hemm kundizzjoni medika, għax jiena ma rridx li qed jismani jgħid ara da ġudikani li jiena mbaċċax nikol il-burgers, mhux il-każ. Jista' jkun li bniedem ikun minħabba ċertu steroids li jieħu ċertu mediċini. U hemmhekk fejn jista' jgħin at-tabib, isma' nkellmu hope it-tabib. Qed ninnota dott illi b'daw il-prim li qed nintefa' hemm alternattiva li jista' jkun. Iva, nistgħu nibdlu. X'jista' jgħidlek sinjura, pereżempju f'dal każ ħej ħu paċenzja għal dil-kondizzjoni tiegħek hemm bżonn dal-pirmli, imma tista' tgħin ruħek billi pereżempju tikolda ċertu ikel li jista' jgħin qed nivvinta. Jiġifieri anke għal nies li forsi s-soltu jiġġudikaw jgħidu ara dik daqsxiex fiha min jaf kemm tiekol, mhux neċessarjament ikun dejjem il-każ.